Il-Parlament Ewropew approva bidli ġodda fir-regoli dwar id-drittijiet tal-passiġġieri tal-ajru fl-Unjoni Ewropea biex jagħtu aktar protezzjoni u jissimplifikaw il-proċeduri għal passiġġieri affettwati minn dewmien, titjiriet imħassrin jew problemi oħrajn li jiffaċċjaw waqt l-ivvjaġġar. Il-proposti saru mill-Kumitat tal-Parlament Ewropew illi inkludu wkoll l-Ewroparlamentari Laburista Daniela Tart. Il-kumpens eżistenti għal dewmien f'titjiriet b'aktar minn 3 sigħat se jibqa' fis-seħħ. Il-passiġġieri xorta se jkollhom id-dritt tal-kumpens ta' bejn €250 u €600 skont id-distanza tat-titjira kif ukoll ar-rimborsi jew rotta alternattiva f'każ li t-titjira titħassar. Il-linji tal-ajru jistgħu jevitaw il-ħlas tal-kumpens biss f'ċirkostanzi straordinarji bħal diżastri naturali, gwerer jew kundizzjonijiet estremi tat-temp. Ir-regoli l-ġodda se jagħmlu t-talbiet tal-kumpens aktar faċli b'linji tal-ajru obbligati jipprovdu informazzjoni ċara lil passiġġieri u jħallsu jew jirrifjutaw talba fi żmien 30 jum. Il-passiġġieri se jkollhom 9 xhur biex jissottomettu talba simili. Se jiżdiedu wkoll drittijiet ġodda fosthom dak li passiġġieri jġorru oġġetti personali żgħar abbord mingħajr ħlas żejjed, aktar trasparenza fil-prezzijiet tal-biljetti, inkluż il-bagalji tal-idejn ikunu indikati minn qabel u l-ebda ħlas għal korrezzjonijiet żgħar fl-isem jew għall-karta tal-imbarkazzjoni stampata fost oħrajn. Il-familji se jkunu protetti wkoll billi tfal taħt l-14-il sena se jkunu jistgħu joqogħdu bil-qiegħda viċin adulti li jakkampanjhom mingħajr ma jintalab ħlas żejjed għal dan. L-istess protezzjoni tapplika għal persuni b'diżabilità, persuni b'mobilità mnaqsa u nisa tqal. Ir-regoli l-ġodda qatt iridu jiġu konfermati mill-Kummissjoni Ewropea u wara l-pubblikazzjoni uffiċjali il-pajjiżi u l-kumpaniji Ewropej ikollhom sena ċans biex jippreparaw għall-implementazzjoni tagħhom.